Bieb Is-Sultan se jerġa' jieħu l-ħajja dan hekk kif l-Awtorita tal-Ippjanar approvat il-permessi għal xogħlijiet tar-Restawr u tisbiħ. Xogħol li se jsir mill-Fondazzjoni Ir-Restawr bil-ħsieb li jilqa' fih mużewijiet li jitrattaw l-istorja ta' din iż-żona ta' pajjiżna. Dan il-bini li jinsab fil-limiti ta' Ħażabbar u li huwa l-ogħla bini fil-Kottonera huwa wieħed minn fost sensiela ta' proprjetajiet li l-Gvern jafda f'idejn l-istess fondazzjoni sabiex isirilhom proġetti ta' tisbiħ ħalli eventwalment dawn jitgawdew mill-pubbliku. Ix-xogħlijiet se jinkludu skavar u restawr kif ukoll se jerġa' jinbena mill-ġdid parti mill-foss oriġinali li jdawwar il-monument. Parti minn hekk se jingħata aċċess għall-bejt kollu fejn ser jiġi installat lift panoramiku ħalli bekk il-pubbliku jgawdi minn xeni mill-isbaħ li jaf joffri pajjiżna. Id-direttur tal-Fondazzjoni Ir-Restawr Mario Farrugia kellimna dwar dan il-proġett. Il-missjoni tagħna mhix biss però nirrestawraw, però wkoll niftħu mal-pubbliku. Barra minn hekk wieħed minn hawnhekk jista' jgawdi wkoll il-planimetrija tal-linji tal-Kottonera, illi fil-fatt huma linji ġeometriċi illi l-iktar li huma apprezzati huwa proprju mill-ajru, jiġifieri dan huwa post idealissimu sabiex jintuża għal dan l-iskop. Bieb Is-Sultan li proprjament jismu Bieb tal-Madonna tal-Grazzja imbena fl-1675 u kien jintuża skopijiet militari. Wara li jiġi finalizzat dan il-proġett, parti minnu ser tinbidel f'mużew iffukat fuq il-linja tad-difiża ta' 3 bliet u l-parti l-oħra se titratta l-istorja ta' Malta fi żmien l-Ewwel Gwerra Dinjija.